Il-paċi ma'kom. Bħalma qalet is-Superjura Joyce, illum ħan nitkellmu ftit dwar il-kuraġġ u l-qawwa. U hemmhekk propju għandna ritratt veru li ttieħed fi Sptar Amerikan qabel Claire Bott u dak it-tfajjel Semi kienu deħlina l-operazzjoni. Il-ġraja ta' Semi bdiet fl-Etjopja. Kien tifel bħal tfal oħrajn imma kien xi ftit marradi. U ommu għamlet minn kollox biex forsi dan it-tifel minkejja l-faqar tagħhom ifieq. Sfortunatament, ommu ħallietu ta' 7 snin. Mietet hi wkoll. U għalhekk it-tifel spiċċa f'orfanatrofju. In-ners fl-orfanatrofju indunat bil-qada prekarja ta' dan it-tifel u ħaditu jiġri l-isptar. Hemmhekk inserta f'dan l-isptar kien hemm tobba Amerikani u nurses Amerikani li kienu qed jagħmlu xogħol volontarju fl-Etjopja. Li t-tifel iggustawh u tħassruh. U għamlu drive kbira biex dan it-tifel jiġi adottat. Infatti kien proċess qasir u sab familja adottiva għalih. U spiċċa jgħix l-Amerika, però il-ġenituri adottivi tiegħu kienu jafu bis-sitwazzjoni tiegħu. 4 snin wara, propju dak iż-żmien meta qed naraw dak ir-ritratt, dan it-tifel kellu bżonn jagħmel it-trapjant. Il-ġenituri adottivi tiegħu pruvaw minn kollox, tantu hekk għamlu t-testijiet u għamlu appell biex isibu lil xi donatur kompatibbli għal dan it-tifel. Inserta li Claire li kellha tfal fl-iskola ta' dan it-tifel, taf ta' Semi, tmur tagħmel it-test ukoll. Kienet l-uniku donatur kompatibbli. U allura spiċċat biex tagħtu din il-kilwa. Però qabel ma din Claire għamlet it-test jew kienet għaddejja bil-ħajja tagħha ta' kuljum, qatt ma ħasbet xer jiġrila. Kien propju ftit jiem qabel l-operazzjoni meta bdiet tibża. U hekk bdiet tgħid issa x'għamilt bidejja, issa se jiġri lili, se jiġri l-familja tiegħi. Beżet, imma daret lejn Alla u talbet Ġesu, iċ-ċirkustanza qed turini li hemm bżonn li jien inkun id-donatur. Iva għandi l-biża'. Imma jien se mmur nagħmel dak kollu li milli jidher inti tixtieqni nagħmlu. Issa ħej, ir-riżultati fidejk. Kollox fidejk. Wasal il-mument tal-operazzjoni u 2 kienu ser jidħlu fit-teatru. U kif tara lil Semi taqbadlu jdejh hekk għall-kuraġġ u tgħidlu ejja sabiħ ejja ngħidu 3 Avamarijiet lill-Madonna. U daħlu għall-operazzjoni li għall-grazzja t'Alla kemm Semi u kemm Claire għadhom għaddejjin u mexxijin bil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Din il-ġrajja ta' Claire tfakkarna propju f'dak li qal il-Papa Franġisku f'waħda mill-udjenzi tiegħu. Meta qal li nisrani bla kuraġġ ma jiswa l xejn. Rajna lil Claire minkejja d-dubji tagħha u rid li kienet nisranija mhux għax għenet lil Semi biss, imma wkoll għaliex għażammet f'moħħha il-preżenza t'Alla u għamlet dak li jrid Alla minnha. U appuntu għalhekk iriduh il-kuraġġ u mingħajru ma niswew xejn. Għax jgħinna biex inkunu qaddisin. Jgħinna biex inkunu qaddisin il-għan li għalih maħluqin. Immorru ngawdu lil Alla għal dejjem. Għal daqstant jgħallem Dun George
li il-kuraġġ għandna bżonnu mhux biex nagħmlu azzjonijiet tajba biss, imma biex wara li neżaminaw ruħna nagħmlu dak li jixtieq Alla minna u nħallu fidejh. Propju kif għamlet Claire tal-istorja li għadni kifet. Eżaminat u ħallet kollox fidejn Alla. Il-Papa Franġisku jkompli u jgħid li il-kuraġġ għandna bżonnu biex niġġieldu u nagħmlu l-frott fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Bla kuraġġ ma nistgħux ngħixu. Bla kuraġġ ma nistgħux ngħixu l-fidi tagħna. Il-fidi mhix faċli. Infatti il-koll nafu li mhux faċli temmen. Mhux faċli temmen meta jinnaf għandek problemi familjari, għandek il-mart, għamilt il-ġejtu swilek deni. Kultant, meta tara dawn l-affarijiet qudiemek, meta tara l-kontrarju x'tagħmel? Tħossha impossibbli tibda taqta' qalbek u tisiba tqila biex temmen. Ġrala lill-Madonna wkoll. Ma kienx diffiċli biex temmen, ma kienx impossibbli jew qatat qalba, imma quddiem sitwazzjoni impossibbli qalet għamel minni skont kemtek. Kienet qabża fid-dlam għalija. U Marija kif waslet għalija? Ma kellix poteri sopranaturali, kienet bniedma bħal kull persuna oħra. Imma bil-kuraġġ għamlet il-qabża fid-dlam li kien hemm bżonn għax irraġunat dak li jrid Alla minni. Impossibbli kemm impossibbli la jridu minni ser isir. Ovvjament waslet għal dan għax kellha relazzjoni tajba ma' Alla. Allura dan iwassal biex naraw il-kuraġġ jgħinna nkunu sodi fl-isfidi li toffri l-ħajja tagħna ta' kuljum billi nkunu xhieda. Naħseb il-koll niltaqgħu ma' problemi, forsi għandna xi ħadd fil-familja tagħna jew xi ħadd li jgħix magħna, xi ħadd li jgħix mad-dawra tagħna, hekk li niltaqgħu miegħu li hekk ma mhux daqstant jemmen jemmen, allura l-fidi joħodha for granted. Jidħol il-Knisja għal veru bżonn. Quddiem din il-persuna jien, kif se nġib ruħi? Xejn speċjali, irid ikolli l-kuraġġ biex ngħix ta' nisrani nkun xhieda għalih u għal dawk li niltaqa' magħhom. Jekk inti jom missier, nanna, nannu, tzija, tziju, jinnaf. Tiddejjaqx tgħid lil uliedek lin-nepotijiet, isma' jien sejjer il-quddies, sejra l-quddies. Se ngħid ir-rużarju. Ovvjament, jiġu ċirkostanzi meta dawn ser jgħadduk biżmien għax forsi jarawk qed titlob, kien hemm il-mart u baqa' l-mart jew waslet għall-mewt, kien hemm il-problemi u baqgħu il-problemi, isek qed taħli l-ħin. Imma tiddejjaqx tgħidilhom ukoll li ser titlob għalihom, taqtax qalbek. Li ser tafdhom fidejn Alla. Ibda ħeġġiġhom mhux b'ħafna paroli imma bl-eżempju tiegħek biex bħalek jibdew jemnu. U jemnu mhux b'ħafna paroli u bew stassanti u l-istatwi, imma billi tkun ta' eżempju għalihom u dan jitlob il-kuraġġ. Jien naf, jekk ir-raġel qed idejqek. Tkomplix tgħid kontra tiegħu la quddiem ħuliedek u lanqas quddiem ħadd. Jekk il-mara tittellaħħom lok qed qabbiżielek, sieħbi, prova kalma. Jekk tista' toħroġ mill-kamra ma tibdix iżżarrat toffendi lilha u toffendi l-Alla. Jekk qed tieħu ħsieb missierek, kultant ikun demanding iktar jekk ikun anzjan. Hawnhekk tilab proba l-paċenzja. Ipprova kalma u tiddejjaqx turieħ li minkejja d-demanding tiegħu qed tipprova tagħmel minn kollox biex ikun aħjar, ħajtu tkun aħjar. Ommok ma tismax, ikkalma.
u erġa' rrepeti. U meta żgarrajt, erġa' prova. Anke jekk xi ħadd offendik, itlob għalih. Fuq kollox jekk xi ħadd jiġi bżonn lilek, jiġi bżonn ikelmek, jien naf għandek it-television mixawl itfilu, għandek ir-radio għaddej, baxxilu jew itfilu anke l-borma insija ftit. Il għaliex biex inti turi li din il-persuna jiena hawnhekk għalik. Fuq kollox tibżax u tistħix trott is-salib kif tqum torqod qabel toħroġ qabel tiekol. Il għaliex inti barra li qed turi permezz tas-salib li inti temmen fil-preżenza t'Alla, qed turi wkoll li dak li qed tagħmlu fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-kuraġġ iwassalni biex barra li nkun ta' eżempju jien nasal biex nevanġelizza, inwassal l-Evanġelju. Propju bħalma għamel Santu Masmur. Santu Masmur u xhieda ta' dan il għaliex fi żmien Enriku VIII dan darba minnhom qam milli jidher raqat mikxuf u qam u qal li jrid ibiddel il-mara tiegħu. U għalhekk talab lil dan Thomas More li kien kanċillier, ġifieri persuna stmata fir-renju tiegħu, biex prattikament jitolbu dan il-favur mir-Ruma. Enriku, li kien jaf tajjeb it-talim tal-Knisja, ma daħalx għaliha. Infatti jipprova jgħid lil dan ir-re Thomas More li kien jaf li dak li jrid Enriku ma kienx jimxi mat-talim tal-Knisja. Ma għadx għal dak li qallu, infatti ma lasbis talab dan il-favur mill-Knisja biex ir-re jkun jista' jiżżewweġ. U dan swielu biex hu jispiċċa maqful ġo ċella. Ir-re prova jipperswadih tantu hekk li jibgħat lil martu li kienet darba biss li tmur taraħ fiċ-ċella biex tipprova tipperswadih. Imma dan baqa' sod. Kellu l-biża' tiegħu għax kien jaf fejn se jispiċċa. Tantu hekk li darba minnhom fil-biża' tiegħu kiteb din littra lit-tifla tiegħu. Fejn qalilha titlob għalih biex il-mulej jagħtih il-kuraġġ. U Alla għamel bħali għax jien se niftakar f'San Pietru li bħalma taf ma żiffarih Pietru beda jibża minħabba n-nuqqas ta' fidi tiegħu u beda jereq. Jien se nagħmel l-istess għax qed nibża li se nereq. Ser insejjaħ lil Kristu u nitolbu l-għajnuna. Wara jien fiduċjuż li hu jpoġġi idu qaddisa fuqi u f'nofs il-maltemp isalvani mill-arqa. U baqa' sa ma miet. Sa ma miet għal Kristu tilifa l-arqa tad-dinja imma ovvjament rebaħ is-sema il għaliex kien xhieda biżżejjed biex ħafna nies fl-Ingilterra li baqgħu jħadnu l-reliġjon Kattolika minħabba fih u minħabba sieħbu l-isqof John Fisher. Bħalma rajna meta jien qed ngħix ta' nisrani ħansibet fi xkil. Żgur mhux forsi li ltqajtu u ser ssibu min jgħid sitwazzjonijiet fejn inti għamilt xi ħaġa tajba u switlek ħażin jew qalu kontrejk. Jien naf għax inġustu rett tawk il-bqija ħażin u mort jien nagħti lura il-bqija li tawni żejda. Mhix tridix ta' qaddisa. Jew jien naf kont fil-kju u ma qabbistx di bla demm, jew da bla demm. Kellek bżonn favur u ma mort għand l-ebda ministru, dejn mhix qed tgħix f'dinja. L-importanti f'dan il-każ mhux jgħidu n-nies imma x'tagħmel int u tħalli f'idejn Alla. Biex jekk jista' jkun inti tkun ta' ġejt u tħallih jinqeda bik. Ovvjament dawn is-sitwazzjonijiet li forsi semmejt niltaqgħu magħhom
u forsi iva qalulek f'wiċċek u minkejja li jgħidulek qabli jkunu l-istess nies li forsi jgħidulek imbagħad isma' għandhom problema itlob għalija. Il-kuraġġ jgħin għal daqstant biex nikbru personalment u jwassalna biex nimbidlu. Imma wkoll biex nagħmlu deċiżjonijiet tajbin għal ġid tagħna u għal ġid tal-oħrajn. Din hija Chiara. Chiara li hija tabiba Taljana li kif spiċċat l-istudji tagħha bħal kull persuna oħra applikat biex forsi taħdem. Tefat ħafna applikazzjonijiet u spiċċat biex ġiet aċċettata fi sptar Taljan fejn f'ħafna miswali kienu biss jikkuraw nies li kienu qegħdin imutu, kienu sala paljattivi, kull sptar paljattiv. Fil-bidu kollox kien wartu żgħar l-ewwel ġimgħatejn, imma mbagħad bdiet tirrabja. Bdiet tirrabja il għaliex bdiet tifhem li f'din is-sitwazzjoni ma kien issa tikseb esperjenza. Fatti kienet tgħid jien irrid l-esperjenza x'qed nagħmel hawn, mhux naqra forsi painkiller jew jien naf nirranġah lil dak li jkun. M'għandix nagħmel kif se niksiba l-esperjenza ta' tabidba. U għalhekk kienet tmur ix-xogħol b'nofs qalb. Chiara li kienet u għandha relazzjoni tajba ma' Alla kienet titkellem sikwit miegħu. U kienet titkellem miegħu forsi b'mod goff. Kienet tgħidlu isma' ħej, mhux sew inti għamilt inġustizzja miegħi. Inti taf li jiena sir tabiba biex nikseb esperjenza, mela biex immur noqgħod hemm induru naqat. Sakemm darba jum fost l-oħrajn ħasset f'qalba li l-Alla jgħidilha Chiara, mur ix-xogħol, just do your best. Għaltlu inti trid hekk u bdiet tmur ix-xogħol naqra ħjar. Għaddew il-ġimgħat, ġimgħa forsi ftit jiem, u pazjent jistaqsija l-belate. Ma kienx ix-xogħol tagħha, indunat mill-karti li kellu li dan jista' jixrob u allura għamlitlu belate u preżentatilu. Enitu jqum ftit, irranġatlu is-sodda biex ikun jista' jixroba u bejn buqqa oħra bdew jitkellmu flimkien. Sakemm ħassitu għajjen, ħaditlu t-tazza, reġgħet midditu, enitu jmid u telqet. L-għada min jedda marret ħdieħ u ħaditlu belate u reġgħu tkellmu. Imma m'għamlitix miegħu biss, għamlitha hekk ma' dawk kollha li setgħu jikkomunikaw. Bil-mod il-mod waslu biex daħku bkew qasmu t-tifkiriet għala volja n-nies tal-word kienu jinbidlu. Sakemm kienet tant komda magħhom u waslet biex tgħidilhom hekk f'nofs id-diskursata jew tidħol filgħodu isma' l-aħwa tridx ngħidu talba. U wkoll bdiet tkellimhom dwar il-ġenna u tagħmlilhom kuraġġ. Iva, għandek id-batija naf, nifmek, immissa ħiħat muħdej Ġesu, u Ġesu jeżisti veru ta' lejli qalib lil-wires. U kienet tgħidilhom ukoll isma' lat muħdej Ġesu għejdlu li Chiara qed tagħmel dak li tixtieq inti. Illum Chiara ma trix tibdel il-post tax-xogħol tagħha u meta staqsewha għaliex għalfejn, ir-risposta kienet ma nafx. Li hu żguru li hu llum xogħla ma tbidlu ma' xejn il għaliex tħoss li d-deċiżjoni li tibqa' hemm il għaliex tħossha lapes f'idejn Alla u għamlet l-għażla tajba fejn bil-kuraġġ kollu qelbet it-tentazzjoni li kellha li Alla mhux qed jgħinha u jagħti każa. U issa permezz tal-pożizzjoni tagħha qiegħda tkun servizz għall-oħrajn. Fatidun Ġorġ jgħallem li l-kuraġġ huwa meħtieġ
mhux biex nagħmlu l-ġid, imma biex niġġieldu dawk l-affarijiet, it-tentazzjonijiet u dak kollu li hu ħażin. Illum donnu aktar minn qatt qabel, il-ħażin donnu skużat. Jien naf, dajt, u mhux dak għax dik ġelni. Ma rajtux kif ħareġ tkun qed issuq u toħroġlu d-doni kollha. Mhux għax irrid ngħid ta' imma dik għandek hekk u hekk u nibdew għaddejjin. Ħadd xi ħaġa li mhux tiegħi u mhux kulħadd jagħmel hekk. Il-ħażin jibqa' ħażin u l-kuraġġ bl-għajnuna t'Alla iwassalni biex inkun sod jew soda u fejn waqajt nara fid-dnubiet tiegħi u nqum minnhom. Jien kont se naqabel lajt. Infatti hawnhekk għandi ġraja ta' qassejs li kien għadu biex kif jilħaq u ġie mitlub biex jagħmel tok lil priġunieri f'ħabs li kienu magħrufa li kienu daqsxejn imqarbin, kienu mill-ar xejn ma jbeżżagħhom. U b'obbedjenza dan il-qassejs kellu jmur. Kif daħal fis-sala sab lil priġunieri minkejja biħut minnhom bil-ktajjen, ħalqhom miftuħ u għaddejjin b'ħafna paroli u kliem li beda jtarxu. Rid jitlaq, ma setax, għax warajh kellu diversi kanċelli, barra minn hekk, issa mhux se jaqa' taċċajt. U għalhekk tela bil-mod il-mod lejn il-podium. Tela bil-mod il-mod biex jagħmel it-tok tiegħu. Bejn bil-mistħija, bejn il-fixla li kellu, jixkana waħda sew u jispiċċa minn tulu mal-art fuq il-podium. Iktar staħa. U tistgħu taħsbu l-ħabsejn kemm iktar għaddewh biż-żmien u beda tajjir u dak kollu li kien hemm bżonn jiġi għaddej. Waqt li kien hemm mal-art iddeċieda. Qabad ma l-istent tal-mikrofon biex iqum għax ma kellu s-saħħa bil-mistħija li kellu. U beda jkellem lill-priġunieri li kienu qudiemu. Għallhom waqajt u tħaqtu. Ma kienx hemm mażla oħra, kienet taddaq is-sitwazzjoni, imma l-aħwa jien qomt tfarfart u issa hija taw biex inkellimkom. Bħali int u int waqajtu. Imma x'jiswa li nibqgħu hemm bel-qiegħda u ngħidu biss u ma nidħlux daħla ġewwa fina. Ejja naraw ftit il-ħażin li għamilna u jekk hekk bil-kuraġġ kollu nammettu dan il-ħażin li għamilna, inqumu u nkunu nibqgħu għaddejjin. Dan il-klim kien biżżejjed biex ġabhom f'sensihom. Il-qassis urihom bħalma jgħallem Don George li bil-kuraġġ irridu niġġieldu dawk l-affarijiet li mhux qed iħalluna ngħixu l-verità. U dawn jistgħu jkunu jinnaf ġibdiet għall-fama, lana, ħafna flus, stima u tpaxxija. Għalhekk bħalma jkompli Don George, irridu nikkumbattu dawk l-affarijiet li ma jħallinix inkunu qaddisin. U dan huwa dnub. Għaldaqstant il-kuraġġ wassanni biex wara li nara f'dnubieti u naċċetta li għamilthom, nitlob lil Alla jaħfilli. Aħna għandna s-sagrament tal-qrar. Ejja ma nibżgħux minnu. Iva, hija nitgħallem mill-iżbalji tiegħi, naċċetta li għamilt l-iżbalji, ekku nieħu l-okkażjoni li twassalni biex dawk l-għażliet ħżiena li għamilt nipprova naħrabhom. Don George li kien jemmen u jippriedka bil-ħajja wara l-mewt jgħallem li tajjeb li naħarbu dawk l-affarijiet li ma jwaslunix għand Alla u naħdmu biex nagħmlu dawk l-affarijiet anke jekk jitolbu minna sagrifiċċju li jwasluna biex imorru ngawdu lil Alla għal dejjem. Fl-aħħar iżda mhux lanqas il-kuraġġ fil-ħajja tan-nisrani irid ikun maġun ma' relazzjoni tajba ma' Alla. Imsaħħa bit-talb u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu.
Ek biss nistgħu nkunu insar awtentiċi, ek biss nistgħu nħallu impatt fid-dinja li ngħixu fiha, billi minkejja l-biża' nippruvaw naffrontaw dak li niltaqgħu miegħu u nippruvaw ninbidlu aħna u nbidlu n-nies ta' madwarna. Fit-tieni gwerra dinjija, propju fi Franza, mara Amerikana miż-żewġa Franċiż, dan kienet jaħdem kontra n-Nazisti biex jitilqu l-barra minn Franza. Lejl minnhom kienet ma bina fid-dar tagħha ta' 8 snin, jippreparaw it-tifel kien rieqed u kienet qed tipprepara biex tidħol torqod. Meta f'daqqa u l-ħin tisma' skos ta' ħbejt mal-bieb tad-dar tagħha li ħasbitu dieħel ġewwa il-bieb. Ittawlet mit-tieqa. U hemmhekk raċċorma soldati Nazisti li kienu ġew propju fid-dar tagħha. Twerret, beżet. Kif rawha fit-tieqa qalula Mrs. Harrison Dallas. Ma kellix tgħid le għax hi kienet u kienu jafu biha. Qulhom iva jien. Iftaħ. U għal din l-ordni niżlet tiftaħ il-bieb. Is-soldati daħlu u għamlu rebus mid-dar, iqalbu jfittxu. Ma sabu xejn u ordnaw lilha u lit-tifel tagħha joħorġu minn hemmhekk, it-tifel tagħha kien għadu rieqed biex jitilgħu fit-trakk. Qalba riedet hekk toħroġ. Iktar u iktar wara li mxew ftit kilometri, il-kmandant ordna lis-soldati biex jinżlu mit-trakk. Wara b'mod aħrax ordna lilha u lit-tifel tagħha li kien għadu rieqed biex jinżlu. Qabada minn idejha bil-goff u mexxija ma' ħajt. Ordna lis-soldati jagħmlu linja qudiemha. Dbikmet u ma setax titkellem, aktar u aktar meta rat li s-soldati jollu l-azzarini għal-kmand tal-kmandant tagħhom. Sakemm f'daqqa il-ħin tant belħet li bdiet tajjat u twerżaq li kienet innoċenti kemm hi u kemm bina. Lajjat isteriku għajjem lil bina li kien għadu rieqed. U kif ra tibża bil-ħlewwa kollha irrepeta dak li kienet tgħidlu sikwejt meta hu li kien jibża. U qalla mami tibżax, ara kemm huma sbieħ il-kwiekeb. Ejja mami, ejja nħarsu lejn is-sema, ejja nħarsu lejn il-kwiekeb u narawhom iħarsu lejna. Għax inti dejjem tgħidli mami li wara dawk il-kwiekeb hemm il-bambin li qed jarana u jieħu ħsiebna. Żgur mami mhux se jħallina weħedna. Il-kmandant kif seba' dan il-kliem telat luqla fi griżmeħ li ma setax jitkellem. Biex ma jurix bis-sinjali ordna lis-soldati jinżlu l-assarejn jew jitilgħu fit-trakk. Dawn hekk għamlu. U ħallew lil Mrs. Dallas Harrison u lit-tifel tagħha warahom li baqgħu hemmhekk u setgħu jirrakkuntaw din l-istorja. Mela għalhekk nistgħu ngħidu li l-kuraġġ huwa l-qawwa biex jien ngħix ta' nisrani tajjeb. Jgħinni nifhem li jien m'iniex waħdi għaliex għax Alla dejjem miegħi. U għalhekk f'kull deċiżjoni, f'kull sitwazzjoni minkejja l-biża' u d-dubji tiegħi, jien irrid nintelaq f'idejh. Għax bħalma jfakkarna l-profeta Eżajija, Alla umana iwiżinna għax hu l-għajnuna tagħna. Għax dan Alla hu mħabba bla qies. Issa ejja għalhekk kif ser ikollna l-Ġesu sagramentat qudiemna. Ejja nitolbuh għal dan il-kuraġġ biex bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu jagħtina l-għaġġ għalih ħalli jkollna relazzjoni tajba miegħu biex fil-verità inkunu nsara ta' veri mhux bil-paroli imma bl-azzjonijiet li nagħmlu.